Għaddew aktar minn 36 siegħa minn meta l-Gazzetta Il-Mument żvelat il-manuvri mill-Ministru Konrad Mizzi biex jgħaddi medda kbira ta' art pubblika f'San Ġiljan lill-Grupp Korinthja u sallum il-Gvern għadu sieket u bla ebda reazzjoni. F'ommu magħluq anke l-Ministru Konrad Mizzi hekk kif issa sar magħruf kif hu minn wara dar kulħadd għaddej b'sensiela ta' negozjati mal-Grupp Korinthja biex jgħaddilhom art massiċċa f'San Ġiljan ħalli fuqha jinbena torri ta' appartamenti lussużi. Dwar dak li ġie żvelat tkellem il-ħadd filgħodu stess il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u saħaq illi l-Oppożizzjoni se terġa' tkun tarka tas-sewwa u ma tħallix lill Gvern Soċjalista jagħti l-art pubblika bix-xejn biex minflok lukanda ta' 5 stilel jinbena torri ta' appartamenti lussużi u dawn jinbiegħu mill-Grupp Korinthja bidħul li wassal sa €1 biljun. Ma ħallejnikx tagħti l-art tagħna fil-miliet u maħniex ħanħalluk tagħti l-art tagħna la flajt la qabel l-elezzjonijiet ta' Mejju u laqqas wara. Maħniex ħanħalluk tiddisponi mit-territorju tagħna minn wara dar il-Maltin u l-Awċin. Filwaqt li llum nistgħu niżvelaw kif l-istorja tal-ħadd li għadda fil-mument xejn ma niżlet tajjeb mal-Ministru Konrad Mizzi kollox jindika li l-partijiet se jissoktaw b'dan il-ftehim minn wara dar kulħadd u d-dettalji se jitħabbru biss wara l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju li ġej. Xejn wieħed ma jeskludi li jkun l-istess Konrad Mizzi kemm il-darba jirbaħ it-tellieq għal kariga ta' Prim Ministru mexxej tal-Partit Soċjalista li finalment ikun hu wkoll li jiffirma dan il-ftehim mal-Korinthja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija diġà ddeskriva dan il-ftehim bħala skandalus u qal li dak li qed jipprova jagħmel bil-moħħ il-Ministru Soċjalista Konrad Mizzi li jrid jagħti lil privat art massiċċa fil-Bajja ta' San Ġorġ huwa inaċċettabbli u mhux fl-interess tal-poplu Malti u Awċi.